quddiem Alla kulħadd jgħix ukoll dawk it-trabi li ma tweldux, ċkejknin kemm huma ċkejknin, dawn kollha qegħdin taħt il-ħarsien ta' Alla li jista' kollox, ta' Alla li ħalaqhom. Filwaqt li nkantaw il-kelma tiegħek mal-anġli u dawn iċkejknin, imbierku, infaħru u nollu l-mulej. Ejja nqumu bil-wieqfa u bil-qalb inkantaw il-kelma tiegħek. Iċ-ċelebrant tal-qudjiesa tal-lejla huwa l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma. Ja daw l-mulej, il-kelma tiegħek hija daw l-mulej, il-kelma tiegħek hija daw. Għaliex int għalina il-ħajja, għaliex int għalina l-verità, Turina triq u l-ħajja u l-umirtà. Għaliex int għalina l-ħajja, għaliex int għalina l-verità, turina triq u t-tama u l-umirtà. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. U miegħek ukoll. U tieżis illum forsi mhux kombinazzjoni din l-Ewkaristija qegħdin nagħmluha proprju fil-jum li fih il-Knisja tfakkar lill-anġli kustodji imqazza. L-anġli li huma l-mibgħutin ta' Alla li jieħdu ħsiebna mis-sema. Kiena ma narajx bi kbira li nqisu lill-uliedna li ma twildux jew li twildu għal ftejt bħala l-anġli li llum jieħdu ħsieb tagħna. Flok li nieħdu ħsieb aħna tagħhom huma iħarsu lejna u jberkuna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtietna u nitolbu lil mulej ikollu ħniena minna. Nitolbuk mulej taħfrilna għal dawk id-drabi meta inħossuna abbandonati, inħossuna weħidna u ninsew li int qiegħed magħna fl-anġlu kustodju tiegħek. Mulej ħniena. Nitolbuk mulej taħfrilna ta' dawk id-drabi meta aħna ma nkunux anġli kustodji għal xulxejn, ta' meta ma ngħinux ma nissapportjawx lil xulxejn. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Nitolbuk mulej taħfrilna ta' dawk id-drabi meta fil-ħajja tagħna ta' kuljum aħna naħsbu li inti insejtna, inti abbandunajtna, inti tlaqtna, inħossuna l-kollox mexjien fid-dlam u weħidna. Ikollna nuqqas ta' fiduċja fik, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, bi provvidenza tal-għaġeb, inti oġbok tibatilna l-anġli qaddisa tiegħek biex iħarsuna fit-triqatna kollha. Fiċ-ċokontana nitolbuk li jiżommna dejjem taħt il-ħarsien tagħhom ħalli nissieħbu magħhom fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Se nibgħat anġlu quddiemek biex iħarsek fit-triq u jwasslek fil-post li jien ħajjejt. Qari mill-ktieb tal-Esodu. Dan jgħid il-mulej. Arani, se nibgħat anġlu quddiemek biex iħarsek fit-triq u jwasslek fil-post li jien ħejjejtlek. Qis li tagħtih wieċ u tisma' kliemu. La tmerriħx għax ma jaħfrilkomx nubietkom għax hu jkellimkom f'ismi. Jekk tisma' sewwa minn kliemu u tagħmel kull ma ngħidlek, jien inkun l-għadu tal-għedewwa tiegħek
u noħodha ma' min joħodha miegħek. L-anġlu tiegħi jimxu quddiemek u jwasslek għand l-Amurin u l-Ħitin, il-Periżin u l-Kanin, il-Ħiwin u l-Ġebusin u jien neqridhom. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla ngħidu flimkien. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk flimkien. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Inti li tgħix għall-ken tal-għoli, li tagħmmar għad-del ta' dak li jista' kollox. Ejt lill-Mulej, ken tiegħi u qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jien fik nittama. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Għaxu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt. Bir-rix tiegħu jattik u taħt ġwenħejh tistken. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Ma tibżax mill-biża tal-lejl, anqas minn vleġġa li ttajjar binar, minn pesta li tixterred fit-tlam, jew minn marda li ġib ħerba f'nofsinhar. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu u jibatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Sa nisimgħu kliem ta' konsolazzjoni kbira. Ġesu jgħidilna, araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar. Għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-smewwiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewwiet. Ejjew nilqgħu din il-kelma bil-qalb u bil-fidi u bil-wieqfa ħankantaw l-Alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Birku l-Mulej, eżirxti tiegħu kollha, għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Alleluja, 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 alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Mulej. F'dak iż-żmien resqu d-dixxiepli lejn Ġesu u staqsewh mela minu l-akbar fis-saltna tas-smewwiet. U sejjaħ lejh tfajjel ċkejken, qiegħdu f'nofshom u qalilhom tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħat-tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna tas-smewwiet. U għalhekk l-ikbar wieħed fis-saltna tas-smewwiet huwa dak li jċekken lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir. U kull min jilqa' tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar. Għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-smewwiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Nagħmlu ħsieb qasir ħafna ta' fl-okkażjoni tal-lejla. Ma nafx jekk tiftakruhx il-film The Passion of the Christ. Il-producer tiegħu kien Mel Gibson. U dan għandu mod sabiħ ħafna ta' kif jippreżenta il-mewt ta' Ġesu u il-bidu tat-terremot. Intom tafu li l-Vanġeli jirrakkontawna li malli Ġesu imut iseħħ terremot. Ma nafx jekk tiftakrux din ix-xena sabiħa ħafna. Mela Ġesu imut. U kif Ġesu jgħid fidejk innerħi ruħi kif imut,
x'jiġri qisu taqa' mis-sema taqtira qatra mill-bogħod minn fuq mill-għoli. Fil-fatt ix-xott li jġib ix-xena li jġib dan il-produttur hija minn fuq, tara mill-bogħod ħafna mill-għoli ħafna is-salib ta' Ġesu u taħtu lill-ommu San Ġwan, il-Madalena, is-soldati ma mill-għoli ħafna. U jġib din it-taqtira, din il-qatra nieżla mis-sema. U kif taħbat mal-art iseħħ it-terremot. U l-interpretazzjoni ta' dan il-producer bravu hija din illi mal-mewt ta' Ġesu Alla l-missier taħrablu dema jibki. U din il-bikja toħloq terremot taħwejt fid-dinja, fl-ordni tal-univers. Jekk jiena nħoss li dan hu dak li jiġri b'mod simboliku meta koppja titlef tarbija. Terremot. Terremot mhux biss fil-persuna tal-mara. Din il-bikja li toħloq terremot. Imma terremot fir-relazzjoni. Terremot fid-dar, terremot fil-familja. Imma interessanti ħafna x'dan huwa terremot, dan it-terremot li jippreżentalna dan il-produttur fil-Passjoni ta' Ġesu. Huwa terremot li jkun fl-oriġni fil-bidu tas-salvazzjoni, tal-ħelsien. Fil-bidu tal-fidwa tal-bniedem, tal-bnedmin. Ħanippruvaw nifhmu ftit. L-ewwel qabel kollox, it-telfa ta' iben hi xi ħaġa kbira. It-telfa ta' bint hi xi ħaġa kbira, enormi, enormi. Enormi li ħadd ma jista' jifhimha. Anki dawk stess li jkunu jgħixuha ma jistgħux jifhmu x'ikun qiegħed jiġri, ma sempliċement jgħixu d-batija. Jgħixu l-vojt. Jgħixu l-ġieħ. Imma fl-istess waqt dan l-ġieħ din id-batija mixajr ix-xewqa għall-ħajja bil-maqlub. Mixajr għaġġ kbir għall-eżistenza, għaġġ kbir għall-eternità, fi kliem ieħor għaġġ kbir għal Alla, għax Alla hu l-eżistenza, Alla hu l-ħajja, Alla hu l-eternità, illi kull koppja tgħix f'esperjenza bħal din. U jekk din l-esperjenza tat-telfa ta' tarbija terġa' tiswa, terġa' sservi biex dak li jkun b'xi mod jerġa' jiċċelebra l-ħajja, u hemm diversi modi kif wieħed jiċċelebra l-ħajja, hija proprju il-kontinwità tkompli fina l-enerġija, l-entużjażmu, ix-xewqa profonda li kull wieħed u kull waħda minna nġorru fina għal Alla. U kemm jekk ikun hemm ħajja oħra, u kemm jekk ma jkunx hemm bejn dik il-koppja, imma dik ix-xewqa, dik l-enerġija għal ħajja hija realtà miktuba fil-qalb tar-raġel u tal-mara. Edha hemm. Hekk issa jalla din il-kidba li hemm fil-qalb tar-raġel u tal-mara ma tinbidilx f'xi sensi taħtija, ma tinbidilx f'xi sensi kbar ta' depressjoni, ma tinbidilx f'xi konflitti bejn ir-raġel u l-mara, imma tibqa' kif inhi xewqa għal ħajja, xewqa pożittiva, xewqa sabiħa. U l-Vanġelu tal-lum jgħinna biex din l-esperjenza tibqa' pożittiva. Għax Ġesu fil-Vanġelu jispiċċa propju b'dan il-mod li l-anġli ta' dawn iż-żgħar jinsabu quddiem Alla kontinwament. Dawn iż-żgħar tagħna huma l-istess anġli preżenti quddiem Alla kontinwament.
Il-ħajja għalkemm ma narawiex, il-ħajja ta' dawn iż-żgħar tinbidel. Imma għada hemm. Il-ħajja ma tintemx, imma tinbidel. Din hija sbuħija tal-messaġġ tal-aħbar it-tajba tal-Vanġelu li ma jasal qatt biex iħabbar bxara ta' dwejja, bxara ta' taqtih ta' qalb, imma dejjem hija bxara li tagħtina ħelsien. Ħelsien fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna, imma mhux biss, ħelsien fir-relazzjoni. Inkunu qegħdin nonqsu lil dan l-istient, lil din ix-xewqa kbira li hemm fina ta' ħajja. Jekk aħna l-aħħar isqat indawru esperjenza bħal dejn f'konflitt bejnietna. Noqogħdu naqra attenti għax tista' tiġri. Ħafna drabi meta tiġri esperjenza jibsa fil-ħajja tal-koppja, minflok il-koppja tingħaqad u tintrabat flimkien, minflok il-koppja ma ssejr ħaġa waħda biex taffronta s-sitwazzjoni u telibha, sfortunatament jista' jiġri mhux għax aħna ħżiena, imma mingħajr ma nindunaw li nduru kontra xulxejn. Ibqgħu ċerti li dan la Alla ma jkun jixtiequ la jridu u lanqas dik it-tarbija li nkunu tlifna li hija ħajja qudiemu ma tkun tixtieq dan kollu. Jalla kull ħajja li għaddiet minn din il-ħajja l-oħra, mod speċjali fi żmien teneru ta' tqala jew ftit wara tqala, jalla sservi biex inkomplu niċċelebraw il-ħajja u inkomplu niċċelebraw l-unjoni l-għaqda ta' bejnietna. Issa b'fiduċja sħiħa inqumu bil-wieqfa u noffru it-talbiet u x-xewqat tagħna lil Mulej ma' dawk it-talbiet li tippreżentalna l-Knisja. Inresqu dan it-talb tagħna lill-Ispiritu Santu ħallih u Mulej tal-Knisja li jmexxija fil-medda ta' żmien u biħlewwa iħeġġiġha biex timxi l-qudiem. Ngħidulu ejja Mulej, Spiritu Qaddis u ġeddet kollox. Ejja Mulej, Spiritu Qaddis u ġeddet kollox. Ejja Spiritu Qaddis, Ruħ tal-Knisja, iġma' faqda sħiħa u għati l-frott li tħabbrik it-tama u kull xewqa tajba ta' kull min jagħti semu fl-Assembleja tas-Sinodu tal-Isqfijiet nitolbu. Ejja Mulej, Spiritu Qaddis li ġeddet kollox. Ejja nifs ħlejju ta' Alla li f'Ġesu tħeġġeġ mill-ġdid il-fjamma tnemnem u tidritta mill-ġdid il-qasba mawġa nitolbu. Ejja Mulej, Spiritu Qaddis li ġeddet kollox. Ejja Spiritu ħallieq li ssaħħaħ mill-ġdid l-għada mnixef, tiġbor mill-ġdid lill-mitlufa u ġġib mill-ġdid il-ftehim fost dawk li ma jarfux lil xulxin. Nitolbu. Ejja Mulej, Spiritu Qaddis u ġeddet kollox. Infaħruk missier għal dawn iċ-ċkejknin li ma twildux, imma li aħna ngħidulhom bisimhom u niċċelebraw l-eżistenza tagħhom. Simon Peter, Kevin, Carlo, Maria, Josue, Wayne, Gabriel Charles, Penn, Isaias, Jonathan, Andrea, Jonah, Jacques, Barbara, Clara, Elisa, Aiden, Joe, u l-aħwa Isaac u Dean, Isaac u Beppe,
Daniel u Sara, it-twins Clayton u Andrea u oħtom Chantel u oħrajn li aħna ma nafux x'isimhom. Għati l-faraġġ tiegħek lill-ġenituri u l-familjari tagħhom u imlihom bil-ferħ meta jifhmu li dawn jannu is-sebħ u l-kobor tiegħek. Nitolbu issija Spiritu Qaddiż li jġedded kollox. Kif aħna hawn quddiem Marija, kull wieħed u kull waħda minna noffru t-talba personali tagħna fis-skiet. Inroddulek ħajr missier Qaddis għall-kobor tal-imħabba u l-ħnina tiegħek. Għatina li nimtlew dejjem bil-fiduċja tagħna fik, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħanamlu l-offerta. Ħanaffru lil nfusna wkoll, ħankunu mal-ostja mal-imbit offerta lill-Alla. U ejja nagħmlu intenzjoni li nkunu mhux biss ħarriesa tal-ħajja umana, iżda nirrispettawha fil-fażijiet kollha tagħha, viżibbli u inviżibbli, ukoll jekk din friżata. Ħankantaw flimkien birek mulej dawn li qed nofrulek. Birek mulej dawn li qed nofrulek, dawn l-offerti tal-ħobs u l-imbit. Il-qani tolbuk dan is-sagrifiċċju li qed nofru il-koll f'ismek miġburin. Illum miġburin qegħdin niftakru meta biex jifdina ibnek ġien. Bħalna bniedem sar u għalina bata sama ħajtu li lek offra fuq salib. Birek mulej dan li qed nofrulek, dan l-offerti tal-ħobs u l-imbit. Il-qani tolbuk dan is-sagrifiċċju li qed nofru il-koll f'ismek miġburin. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta li qed nagħmlulek f'ġieħ l-Anġli Qaddisa tiegħek u fil-ħnina tiegħek għatina li bil-ħarsin tagħhom bla jeda neħilsu mit-tiġrib ta' din il-ħajja u naslu biċ-ċilġiet fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. U qatt ma nieqfu nxandru t-tifħir li jingħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek. Għax il-ġieħ li jintratt lil dawn il-ħlejja li bihom inti taxxaq u ġieħ mod lilek għall-kobor u s-sebħ tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, waqt li aħna buċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu it-tifħir tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija.
Qaddess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj l-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dan il-ħobs u nixorbu dan il-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Nikol, Karmena u Marja Sant u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Naħseb ta' min jiftakar li din l-esperjenza tat-telfa tal-iben jagħmilha fuq kollox l-ewwel qabel kollox il-missier tagħna tas-sema. U allura jifhimna u jifhimna sew. Jifhimna ħafna. Ejjew induru lejhu b'fiduċja ngħidulu: Missierna li inti fis-smewi jitqaddes ismek, tiġi saltna, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubit, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa bil-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għattu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, atina il-paċi. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-sab tiegħi, dejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġesu, kemm tista' tiċċekken aktar milli ċċekkint? Preżenza umli, vulnerabbli, moti lilna biex tibdilna fik, taqadna flimkien, taġinna ħobża waħda, tassarna fi kalċi wieħed u tifformana f'ġisem wieħed. Ejja, mulej Ġesu, ibdilna fik, nkantaw flimkien, sibt teżor. Mulejant min imur, klim il-ħajja jinsab fik, inti biss fuq dil-art, jew fi skit ta' smewit, mulej tiegħi Salvatur. Jien darba fal-qasib teżor li ma jintemx biżmien bil-mewt. Kull ma għandi jinbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewwa. Tqarbina ta' xewqak. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ningħaqad miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex bħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ma jien biex nikseb sewwa dat teżor. Nitolbu. Mulej inta jixna b'sagrament tal-aġeb biex tqawwina għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li blajnuna tal-anġli tmexxina fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Kantaw l-innun il-Madonna u wara nidħlu fil-kappella biex nselmula hemmhekk.
grazzja mimlija, il-mulej huwa miegħek, inti l-imbirka u imbirek huwa l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Nitolbukom titelgħu fil-kappella. Jekk hawn xi ħadd preżenti, aħna din kull sena nagħmluha li jixtieq li sena oħra nafżawkom jekk joġobkom wara għatu l-isem li Rita qiegħda hekk, ta' idħlu fil-kappella, idħlu għax. Namlu għatt ta' fiduċja f'Marija, hija li hija l-om, ħafna drabi ma nifmux, ħafna affarijiet ma nifmux, u bħala kif ma fehmiet xejn meta l-anġlu ta' dik it-tħabbira, imma ntelqet f'idejn Alla bħala nitolbuha biex tagħtina l-grazzja li aħna wkoll ikollna dan l-ispirtu ta' telqa, ta' fiduċja f'Alla. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-lejla tajba l-kulħadd. U grazzi li pparteċipajtu għal-qudiesa, ta' mulej jieħu ħsiebkom. Thank you. Saħħa likum, ta' mulej magħkom. Mulejjejn.